It-28 ta' Diċembru, festa tal-Qaddisin Innoċenti Martri. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 2, versi minn 13 sa 18. Meta telqu l-Magi, der anġlu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi u qallu: ħu miegħek lit-tifel u l-ommu u aħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien, għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Ġuseppi qam, ħamijaw lit-tifel u l-ommu bil-lejl u telaq lejn l-Eġittu u baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi biex hekk iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: mill-Eġittu sejjaħ lill-ibni. Erodi mbagħad meta ra li l-Magi kienu daħku bih, inkorla bisħieħ u bat joqtol f'Betlehem u fl-inħawi kollha tagħha l-tfal subien kollha ta' minn 2 sentejn l-isfel, skont iż-żmien li sar jaf minant il-Magi. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal: f'Rama instema' leħen, biki u l-fiq kbir, Rakel tikbil l-ulieda ma tridx min ifarraġa għax m'għadhomx iżjed. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Min jista' jispjega s-sofferenza, speċjalment is-sofferenza ta' tfal innoċenti, il-massakru li Erodi għamel minn tfal li taw ħajjithom għal persuna u għal verità li huma ma kinux jafu, jidher bħara inġust u bla użu. Xi skandlu u x'ostaklu għal dawk li ma jarfux l-imħabba redentiva ta' Alla. Għaliex Alla ma waqqafx dan il-massakru? Is-sofferenza hija tassew misteru. L-ebda spjegazzjoni ma tidher li tista' tissodisfa il-bżonn uman tagħna li nifhmu. Xi jrid jgħidilna San Pawl l-Apostlu meta qal dan il-kliem: aħna nafu li f'kollox Alla jaħdem id fit għal ġid ta' dawk li jħobbuh u ta' dawk li huma msejħa skont il-providenza tiegħu. Min Rumani kapitlu 8 vers 28. Dawn it-tfal innoċenti u l-ġenituri tagħhom sofrew għal Kristu. Is-sofferenza, il-persekuzzjoni u l-martirju huma dak li affaċċjaw dak li jażlu li jimxu wara l-mulej. M'hemm l-ebda kuruna glorjuża mingħajr is-salib. Kien propju permezz tas-sofferenza, l-umiljazzjoni u l-mewt ta' Ġesu fuq is-salib li s-salvazzjoni tagħna seħħet tassew. Il-mewt tiegħu rebħitilna l-ħajja, il-ħajja eterna għalina l-koll. Id-dem tiegħu li hu xerret għalina ġabilna il-maħfra u għaqadna ma' Alla il-Missier. Is-sofferenza tieħu diversi forom: mart, diżabilità fiżika jew mentali, uġigħ, trawmiet emozzjonali, xi ħadd li abbuża minn ħaddieħor, faqar, inġustizzi. Ġesu jispjega li dawk li jibku, dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa huma imberkin. F'Mattew kapitlu 5 versi minn 10 sa 12. Il-kelma imberkin, makarios bil-Grek, tfisser letteralment imbirkin jew ħennin. Tiddeskrivi ferħ u serenità ta' dawk illi jafdaw falla.
dawk li huma mimlija balla, għalhekk ma jonqoshom xejn għax għandhom lilu. Dan il-ferħ ma jiddependix mill-ċirkustanzi li spiss jinbidlu fil-ħajja tagħna. Ġesu qal jien ġejt biex iddikom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra, u l-ferħ tagħkom ikun sħiħ. U inti, għaraft dan il-ferħ tal-ħajja li joffrilna l-mulej aktar ma nintelqu fidejh fiduċja u fidi sħiħa? Mulej Ġesu, inti tajt ħajtek għalina biex tifdina mill-iskjavitu tad-dnub u tal-mewt. Ninġor is-salib tiegħi bil-ferħ u brieda sħiħa li naħdem dejjem għall-glorja tiegħek. Għażiża Marija, kun int il-qawwa tiegħi f'mumenti ta' prova u taqtih il-qalb u għamel li jien qatt ma naqta' qalbi jew nerġa' lura milli nkompli miexja wara Ġesu b'determinazzjoni sal-aħħar l-istess mod kif għamilt inti sa taħt is-salib ta' ibnek. Amen.